Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Programm ta' riżorsi tal-ilma mhux konvenzjonali magħruf ukoll bħala Alter Aqua ilu żmien twil preżenti f'pajjiżna. Mill-2011 tlestew 23 applikazzjoni fil-produzzjoni ta' kważi 20 miljun litru ilma kull sena. S'issa dan il-programm laħaq ma' 18,000 student, 1,400 tallim u 56 tekniku għal benefiċċju ta' madwar 72,000 persuna f'pajjiżna. Fil-Birgu fl-aħħar jiem Crew ta' One News segwa l-Alter Aqua Cottonera Reservoir Trail, esperjenza immersiva li tgħidok fuq vjaġġ affaxxinanti tul il-wirt tal-ilma moħbi taħt il-kottonera. Tkellimna ma' sindku tal-lokal John Boxall li għalinna kif diversi xogħlijiet li saru fil-passat kixfu ġubjuni li kienu mistura. Semma kif kollox beda meta kienu qed itaqbu għaż-żonqor il-qadim taħdejn l-istatwa tal-Vittorja fejn wara nindunaw li ġew fl-ilma nibet ħsieb biex il-Kunsill Lokali jikseb il-fondi meħtieġa ħalli dan jitnaddaf. Min barra dan raw ukoll kif l-aħjar l-ilma seta' jibda jintuża fil-lokal. Enfasizza li dan l-ilma importanti ħafna li jintuża bl-aħjar mod u ma jinħelix bil-Kunsill jieħu diversi inizjattivi wara dan l-investiment li sar minn dawn l-aġenziji. Dan l-ilma li qed intelluminaw aħna qed jintuża l-faċilitajiet sanitarji ta' din il-berġa. Mhux biss, għandek il-proġett, għandek il-ġubjun tal-pjazza li qabel ma bdejna l-proġett tal-pjazza issa li dalwaqt wasal fil-fażi tiegħu biex jispiċċa. Konna qed insaqqu il-qsari kollha li hawn fil-lokalità. Mill tal-pjazza il-kottonera fi żmien il-Covid kienet titnardaf bis-saħħa tal-ħaddiema ta' public glancing it-toroq kollha prinċipali. Min barra dan il-proġett bdew jaraw kif jistgħu jibdew utilizzaw il-ġubjuni li hemm mifruġin mal-Birgu sa minn żmien il-Kavallieri u blajnuna l sabu mill-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma u mill-Global Water Partnership skatta dan il-proġett tal-Alter Aqua li bieħra 12 ġubjun ġew anke dokumentati permezz ta' app apposta. Permezz anke tal-għajnuna mill-Ministeru għall-Ambjent, dan il-proġett fil-Birgu qed ikun xi ħaġa li anke kunsilli oħrajn qed isegwu. Bis-sindku jgħid li jukbur il-proġett bħal dan qed isir. Barra dan il-ġibjun Boxall semma wkoll kif il-ġibjun tal-Berġa tal-Ingilterra fejn illum sar ċentru ta' nazzjonalità attiva, il-faċilitajiet sanitarji tal-binja kif ukoll it-tindif qed jintuża dan l-ilma. Semma kif dan ix-xogħol li sar ikun anke mifrux ma' raħal kollu biex fl-aħħar mill-aħħar dan l-ilma kollu ma jinħelix. U għalhekk li dan it-tandif li sar f'dawn il-ġibjuni kien ta' importanza kbira. Dan ifisser għalina mhux talli qed tuża l-ilma minflok jinħela, qed tużah tajjeb u qed jintuża fejn jiġu frankati flus. Aħna mhux hekk ix-xewqa tagħna, aħna għandna xewq oħra. Li dawn l-ilmijiet kollha li l-Birgu għaw xi 22 bir u ġibjuni ta' din il-kwalità jibdew jintużaw ukoll għal faċilitajiet sanitarji għan-nies u residenti kollha li jista' jsir. U nistgħu naħsbu għalih ukoll futur u hawnhekk jista' jkun ukoll li jkun hemm proġett kapitali kbir.